ħin! Għal xiex? Namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr, namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr. Skużawni ħbieb, tixtiequ tiġu għall-ballu? Is-Sinjurina Kukkudrill qed tistidinkom għall-ballu kbir. Tixtiequ tiġu? Iva jew le? Ma smajtkomx? Iva jew le? Dik tiegħi. Le, do tiegħek hemm kienet. Mhux vera dik tiegħi minn dejjem rid il-pupa tiegħi int. Le, do vera. Hemm l-aħħar li rajta tiegħek. Trid insaqsu l-ħbieb. Intom rajtu l-pupa tiegħi? Għandha libsa twila vjola, għandha għajnejha ċari blu, għandha xara twil u kannella. Naħseb naf fejn tista' tkun do. X'għamlu? Okej, għandi idea. Għalfejn ma nipprovawx niġbru u nerfaw kollox fil-klassi. Niġbru u nerfaw. Idi, taf kemm sendumu, m'għandniex ċans niġbruhom kollha. Għandi idea. Jekk inkantaw u niżbarazzaw fl-istess ħin, il-ħin itir. Imma x'sen kantaw? Taf xaw, għaw pupi, karozzi, annimali, bloks. Diet naqta' qalbi. Le, doja ħasra. Għaw jien biex ngħinek. U naħseb dak il-ħbieb tagħna. X'taħsbu ħbieb? Tgħinuna nerfaw u niġbru kollox fil-klassi? Iġbru, erfaw l-annimali kollha. Iġbru, erfaw dinosauri kullimkien. Iġbru, erfaw il-karozzi kollha. Iġbru, erfaw ġugarelli kullimkien. Ġugarelli lem, ġugarelli law, kollox postu ħanaraw. Iġbru, erfaw dawk il-blokki kollha. Iġbru, erfaw dawk il-pupi sbieħ. Iġbru, erfaw kważi kollox postu. Iġbru, erfaw lura għal-fejkien. Di, kemm konna pronti? Għas indunajt kemm kellna affarijiet fil-klassi? Sibt il-pupa tiegħi. Grazzi ħbieb. Prosit ħbieb. Blajnuna tagħkom, dur sabet il-pupa tagħha. Kemm aħna fortunati li għandna klassi daqshekk sabiħa mimlija kuluri u kodba ta' kull tip. F'din il-klassi hawn nies Buhagiar. Mimlija tfal, ġugarelli u maġija. Importanti li nżommuha nadifa tul ir-rebbija, ix-xitwa u l-ħarifa. Kuluri differenti ma' kull ħajt. L-isbaħ stampi li stajt qatt rajt. Sejjes u attivitajiet ta' kull tip. Xi ħaġa x'titgħallem żgur issib. Importanti li nħobbu l-klassi kemm fil-Maltemp u kemm fil-Bnazzi. Kemm hawn sabiħ. Taf għaliex di għax ħdimna flimkien. Sar il-ħin għal-break. Fl-aħħar taf kemm għandi ġu. Taf x'għandna nagħmlu? Ħbieb, tiftakru kif niffurmaw linja biex noħorġu mill-klassi? Pingwin, pingwin, namlu pal-pingwin. Ejjew niffurmaw linja għax issa sar il-ħin. Għax xiex sar il-ħin? Biex immorru għal-break. Yes! Narawkom! Għal darba oħra!